Merħba, senjuri, jena Mario Xbira, pinselmilkom nil-għakom għal-program Ras Imbras li se jibda jkun ma'kom kull-jum mit-tnejn għal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar u jkun imtenni fis-6 u nofs ta' filgħaxija. Il-gwerra fl-Ukrajna daħlet issa fit-tielet sena tagħha. Fl-aħħar jiem rajna mexxejja Ewropej iżuru Kiev, kulħadd jgħid tiegħu, rajna wkoll il-gwerra tkompli, però xi ħaġa li ftit li xejn nitkellmu dwarha drittijiet ta' tfal illi jinqabdu f'żona ta' konflitt, f'żona ta' gwerra. L-Ukrajna tajt li fl-aħħar sentejn madwar 20,000 tifel u tifla kienu deportati lejn ir-Russja. Veru dan u x'inhu jiġri minnhom? Illum Ras Imbras ma' Veronika Sitnik, Maltija Ukrena, ilha Malta għal diversi snin, illum studenta tal-liġi u qiegħda tirriċerka propju dwar dan il-fatt, sejħulu fatt ir-Russi jsejħulu allegazzjoni. Però nibdew qabel xejn dwar l-ewwel sentejn tal-gwerra. Kif tħossok inti f'daw is-sentej x'kienet jgħaddi minn moħħok? L-ewwel qed nixtieq nirringrazzjak ħafna tal-opportunità li rġajt offrejt li biex nitkellem fuq dan il-konflitt u dan il-gwerra. F'dawn is-sentejn sfortunatament is-sitwazzjoni ma tantx marret ħafna l qudiem għaliex l-attakki xorta għadhom isiru. Xorta n-nies għadhom għadin nibatu u fl-aħħar mill-aħħar donnu maħniex għadin naraw it-tmiem ta' din il-gwerra. Kif qed tajt tajjeb ħafna inti jiena da fir-raba' sena tal-kors tal-liġi u propjament qed nagħmel ir-riċerka fuq din il-gwerra u ħan ikkumparaw ukoll ma' sitwazzjoni li għaddejja bħalissa fil-Palestina u dak li ġara fil-Northern Cyprus meta kien hemm ħafna wkoll expropriation tal-proprjetà tan-nies. Sebgħinijiet ġifieri, ġiet qabel daw it-tliet każijiet. Eżatt. Ovvjament huma tliet konflitti kompletament separati u hemm aspetti li huma kompletament individwali, però ċertu aspetti wkoll nistgħu nikkumparawhom biex naraw fl-aħħar mill-aħħar dak huwa l-punt tar-riċerka tiegħi fuq kif l-Ukrajna ħatimxi l-qoddim, considering dak kollu li ġara fil-passat u x'kien il-proċess legali per eżempju l-kawżi li hemm ta' ċertu Palestinjani u anke komunitajiet Palestinjani l-barra mill-Palestina u kif propjament qegħdin jippruvaw jiksbu l-ġustizzja. Nikkonċentraw daqsxejn fuq x'inhu jiġri fl-Ukrajna bħalissa. Jiena semmejt li l-Ukrajna tajt isma' mal-20,000 tifel u tifla kienu deportati lejn ir-Russja. X'inhu jiġri? Mingħajr ma nidħol f'ħafna aspetti tekniċi, bażikament riċentament ħareġ International Arrest Warrant mill-International Criminal Court sabiex bażikament jiġu arrestati il-President Vladimir Putin u l-Kummissarju tat-Tfal tar-Russja Marija Lvova-Belova. Bażikament dan għaliex it-tfal li huma etniċi u li twildu l-Ukrajna u li kellhom il-familji tagħhom Ukreni qegħdin jinħatfu u qegħdin jittieħdu ġożoni li huma diġà okkupati mir-Russja, bħal pereżempju Mariupol, fejn anke rajna ħafna ritratti pereżempju wieħed minnhom kien ta' dik il-mara tqila li spiċċat fuq l-istretcher għaliex mietet waqt 8 xhur jew 9 xhur tqala. U minn hemmhekk imbagħad qegħdin jiġu deportati lejn ir-Russja u din jiġu adattati minn familji Russi. Qegħdin nitkellmu fuq tfal li jgħixu fit-territorji dawk li huma okkupati, territorji tal-Ukrajna tal-Lvant li huma okkupati mir-Russja, fuq it-tfal li jgħixu f'daw iż-żoni nitkellmu? Eżatt. Ma anke dawk it-tfal li huma orfni li spiċċaw orfni kaġun tal-konflitti f'postijiet oħra li r-Russja tattakka. U x'inhu jsir minnhom? Qegħdin jinżammu detained il-Russja u mbagħad eventwalment qegħdin jiġu adottati minn familji Russi u ovvjament huwa tip ta' indottrinazzjoni saħansitra huwa bażi legali ta' biex tfittex lir-Russja l-ġenoċidju għaliex huwa tip ta' ġenoċidju. Però qed tuża din il-kelma, qed nużaw din il-kelma deportazzjoni, inti qed tgħid detained, użajt il-kelma indottrinazzjoni. Russja qed tgħid isma' aħna qegħdin inċaqalquhom minn dawn iż-żoni ta' konflitt biex nieħdu ħsiebhom ħalli ma jispiċċawx fil-mira ta' l-attakki taż-żewġ naħat. It-tfal li ttieħdu fl-2014 meta propjament beda dan il-konflitt illum il-ġurnata huma żgħażagħ u żgħażagħ ta' età li jistgħu jmorru jiġġieldu kontra l-Ukreni stess. Ġifieri dawn huma tfal Ukreni li ġew iddeportati lejn ir-Russja u issa qegħdin jinbagħtu mir-Russja l-Ukrajna biex jattakkaw il-familji u l-nazzjon tagħhom stess. Minħabba din l-indoctrination. Qed tgħid li qed jintużaw fil-konflitt mir-Russja stess biex jiġġieldu għalija, però ma ngħidx jiena biss. Hemm reports anke tal-Human Rights Council tal-UN fuq dawn l-affarijiet. X'riski għal dawn it-tfal apparti qed issemmi li jistgħu jieħdu sehem fil-konflitt, qed issemmi l-indottrinazzjoni, x'riski oħrajn hemm? Ir-riski huma pjuttost ovvji taħodhom
mill-familja tagħhom u literalment qed taħtafhom u qed taħodhom ġo post li qed joqtol l-art, it-territorju, il-popolazzjoni tagħhom, etnika tagħhom. Ġifieri huwa tip ta' ethnic cleansing. Ethnic cleansing. Ġifieri kif għaliex qed tiddeskrivih b'dan il-mod? Għaliex it-tfal huma l-futur ta' pajjiż. Ġifieri inti qed toqtol il-kapaċità tan-nazzjon li eventwalment ikompli li jibqa' jeżisti. L-Ukrajna x'inhi tagħmel biex tirkuprom lil dawn it-tfal jekk nistgħu nużaw din il-kelma? Sfortunatament hemm ftit x'jista' jsir għaliex minkejja li qed nagħmel ħafna riċerka fuq dan is-suġġett fuq il-liġi internazzjonali, sfortunatament il-liġi internazzjonali ħafna drabi tiġi infurzata biss mill-pajjiżi fuq bażi individwali, ġifieri m'hemmx, pereżempju ħareġ dan l-International Arrest Warrant, m'hemmx sistema ta' infurzar jew pulizija tal-International Criminal Court. Ġifieri l-International Arrest Warrant ħajaħdem biss once li Putin u l-Kummissarju tat-Tfal joħorġu mir-Russja u mbagħad tkun sta għall-pajjiż fejn ikunu daħlu biex jarrestawhom u jaħduhom f'The Hague. Ġifieri il-liġi internazzjonali effettivament xi tgħid allura fuq każijiet bħal dawn? Ma tistax tiġi infurzata qegħdin ngħidu, ġifieri qegħdin ngħidu li n-nazzjonijiet Magħquda bla snin? Naħseb li dak huwa statement naqra żgħira kontroversjali għaliex dejjem aħjar li jkollok għall-inqas li nemmen jiena, dejjem aħjar li jkollok il-United Nations milli ma jkollok xejn. Għaliex xorta għandek il-peace politiku li dawn il-pajjiżi jridu jġorru. Apparti minn hekk, il-peace soċjali li għandek dawn il-popolazzjonijiet kollha madwar id-dinja li qegħdin jaraw ir-rapporti, qegħdin jaraw l-aħbarijiet li qegħdin joħorġu n-Nazzjonijiet Magħquda stess. U għadin jippruvaw għall-inqas jiksbu xi tip ta' ġustizzja bħal pereżempju jekk ma jimpurtax insemmi wkoll is-sitwazzjoni li hemm Palestina bħalissa l-Amerika hemm grupp partikolari ta' NGOs li issa ħadu il-President Joe Biden fil-qorti tal-Kalifornja biex jakkużaw tal-kompliċità fil-ġenoċidju tat-tfal u nies Palestinjani. Interessanti li qed tagħmel dan il-paragun le bejn dak li qiegħed jiġri fl-Ukrajna u dak li qiegħed jiġri f'Gaza bħalissa. Kif tqabbilhom iż-żewġ sitwazzjonijiet flimkien? Hemm ħafna aspetti fejn li tista' tqabbel u fil-fatt qed nikteb teżi ta' 12,000 kelma fuqha. Però hemm ċertu aspetti li ma tistax ovvjament tqabbilhom għaliex għall-inqas l-opinjoni tiegħi is-sitwazzjoni li hemm il-Palestina hija ħafna iktar gravi u għaliex fil-fatt hija għaddejja ħafna iktar żmien. Dak li huwa għaddej bħalissa huwa fl-opinjoni tiegħi ġenoċidju u mhuwiex self-defense at all. Hemm ħafna aspetti fejn li tista' tqabbilhom. Għandek il-human rights violations, il-fatt li qegħdin jinqatlu dawk in-nies kollha, hemm ċertu war crimes li qegħdin isiru, għandek rape li qed jintuża bħala arma kontra n-nisa. Għall-Ukrajna qed tgħid f'tal-każ? Iva. Kien hemm saħansitra anke tfal u trabi li kienu qegħdin jiġu rrejpjati. Il-fatt li għandek nuqqas tal-humanitarian aid li ma jistax jasal pereżempju fil-Palestina, u mbagħad dak huwa aspett forsi naqra żgħira differenti għax fejn jidħol il-humanitarian aid l-għajnuna fortunatament l-Ukrajna waslet. Hemm ħafna aspetti li tista' tikkumpara fil-verità. Però interessanti li inti Maltija ma l-eruq tiegħek minn hemmhekk ġejja mill-Ukrajna tħares lejn dawn iż-żewġ konflitti u kważi qed tgħid isma' f'Gaza it-tfal qed ibatu iktar. Eżatt. Nemmina ħafna dik għaliex sfortunatament illum il-ġurnata u naqbel magħhom ċertu nies jgħidu mela qafasna daqshekk fuq dak li qed jiġri fl-Ukrajna u jisna tal-Palestina għadin ninsewhom ġesta xuma ta' karnaġjon differenti, forsi ta' kultura differenti għax huwa mill-aħħar stat Iżlamiku. Xorta, però nemmen li iva qegħdin ibatu sa ċertu punt iktar. Però ma nistgħux innagaw. U da minkejja l-fatt li inti normalment meta xi ħadd ikun ġej minn x'imkien fejn ikun hemm gwerra jibda jgħid isma' l-ewwel li nsewwu dak li qed jiġri f'pajjiżi, ma noqgħodux nħarsu lejn il-gwerer ta' ħaddieħor. F'dal każ inti kważi qed tgħid bil-kontra? M'iniex qed ngħid bil-kontra, ma hija sitwazzjoni li mhix unika l-Ukrajna biss. Hemm ħafna stati, hemm ħafna territorji li qegħdin jgħaddu minn ċertu war crimes, pereżempju s-Sudan, il-Palestina, hemm ħafna postijiet li ma tantx intuhom attenzjoni. Mbagħad l-Ukrajna għandha daqstant attenzjoni, mhux għax ma ħaqiex. Ovvjament jiena bħala tfajla Ukrajna ħanajt li iva ma nistgħux inkunu apatetiċi għal dak li qed jiġri fl-Ukrajna, però fl-istess ħin nixtieq li nħarsu wkoll lejn dawn is-sitwazzjonijiet kollha biex fl-aħħar mill-aħħar
iva nħarsu lejn futur fejn nistgħu nieħdu dawn is-sitwazzjoni kollha u nitalmu minnhom u naraw x'nistgħu nagħmlu aħjar. Ħa nerġa' neħdu daqsxejn fuq l-Ukrajna. L-Ukrajna kienet qiegħda tfittex li tingħata l-għajnuna minn diversi bnadi, primarjament mill-Ewropa, mill-Unjoni Ewropea u mill-Istati Uniti. U xi kultant sirt tisma' voċijiet kemm fl-Ewropa u kemm fl-Istati Uniti jgħidulek isma' għajjejna noffru l-għajnuna, isma' forsi wasal iż-żmien din il-gwerra tieqaf, tintemm hawnhekk. Ikun hemm negozjati għal paċi bejn iż-żewġ naħat. Meta tisma' xi ħaġa bħal din, kif tirreaġixxi? Min jaf kemm għajjew in-nies temmek. Min jaf kemm għajjew in-nies li qegħdin joqogħdu l-Ukrajna, raba tiegħi, familja tiegħi, kemm għajjew fil-għaxija ma jistgħux ixelu t-television, ma jistgħux ixelu d-dawl, għaliex ovvjament jibżgħu mill-attakki mill-ajru, kemm għajjew li jippruvaw imorru jixtru xi ħaġa u ma jsibuhiex għax ovvjament m'hemmx aċċess għaliha. Dawk in-nies li huma vera għajjew mhux aħna li qegħdin inqumu u mmorru għax-xogħol, nitlu forsi fuq il-mobile, naraw BBC, CNN, Facebook, social media, whatever. Qed naraw dawn l-aħbarijiet kollha u għandna l-privileġġ għax huwa privileġġ fl-aħħar mill-aħħar li inti tibqa' tiskrolli mbagħad l-isfel u tgħid iwa, illum 20,000, illum 10,000. Għax fl-aħħar mill-aħħar mhumiex numri biss, dawn huma nies li wkoll għajjew. Ġifieri meta naraw dawn il-pajjiżi fejn is-soċjetà qed bagħti ċertu konsegwenzi anke ekonomiċi, pereżempju l-għoli tal-ħajja, irridu nippruvaw npoġġu l-affarijiet naqra iktar f'kuntest u nħarsu lejn il-pożittiv tal-ħajja. Ngħidu vera il-ħajja tagħna forsi saret iktar diffiċli, però aħseb wara l-ħajja tagħhom. Għandek qraba ħbieb li għadhom hemmhekk? Żgur. U meta tkellimna li dawn qegħdin kważi fl-ar żona tal-gwerra, fil-vant tal-Ukrajna. Eżatt hekk. Min huma kif jgħixu għall-ħajja? Għandi n-nanna kuġinuwi u xi qraba tan-nanna li għadhom joqogħdu hemmhekk. In-nanna tiegħi f'dawn l-aħħar sentejn ġiet darba hawn Malta. Kienet ġerni ġifieri twila immenz fuq 20 siegħa, kważi 30 siegħa għaliex kellha taħrab minn hemmhekk ovvjament bil-ferrovija tieqa fil-Polonja u mbagħad mill-Polonja tiġi hawnhekk bl-ajruplan. Però hemm ħafna nies li qegħdin imorru lura. Però ritornat in-nanna, u dawn in-nies li qed imorru lura, għaliex qed jirritornaw? U n-nanna kemm għandha żmien? 75. Seta' tibqa' Malta kieku ridet? Seta' tibqa' Malta, però naħseb ħafna nies anke min jarana jifhimni meta jkollok 75 sena tkun għamilt ħajtek kollha tgħix ġo pajjiż ma tkunx taf l-Ingliż u inqas il-Malti. And you're only familiar with that life. Tkun tixtieq tmur lura. U apparti minn hekk kien hemm kuġinuwi wkoll li ma jistax jitlaq għaliex għandu l-fuq minn 18-il sena. Bil-fors kellha tirritorna. Kif taħseb li ħadd tispiċċa din is-sitwazzjoni? Ġieli mhix xi ħaġa li mhix xi ħaġa mhix qed nitolbok taqra l-futur. Imma meta tara li l-gwerra la sentejn għaddejja kien hemm mumenti meta l-Ukrajna, l-militar Ukren kien qiegħed jagħmel akkwisti territorjali, però fl-aħħar ftit xhur kemm minħabba x-xitwa u kemm minħabba forsi nuqqas tajnuna li bdiet ġejja min-naħa tal-punent u anke r-Russi li bdew jerġgħu jieħdu r-riedni tal-konflittejn ngħiduha kif inhi. Hemm ċans li l-gwerra tispiċċa malajr jew le? Li tispiċċa malajr żgur li le. Biss issa naraw dak li qed jiġri l-Palestina u dan li qegħdin naraw issa fil-verità ilu jiġri dawn l-aħħar 70 sena. Apparti minn hekk, mill-aspett tal-Ukrajna nemmen li it's a constant back and forth. Ġifieri dejjem għandek ċertu reġjuni li jintilfu, mbagħad jerġgħu jinkisbu li jerġgħu jintilfu. Pereżempju milux rajt artiklu partikolari fejn familja minn Kherson li kienet fost l-aqwa territorji fl-Ukrajna ekonomikament kienet kompletament inqerdet, kienu telqu minn hemmhekk, però llum il-ġurnata reġgħu ġew lura. Mill-aspett again tal-Ukrajna it's gonna be a constant back and forth. Ħajdum il-konflitt. Però aħna bħala komunità internazzjonali għandna bżonn ngħinuhom nara. U għalfejn qed ngħidlek għaliex pereżempju riċentament fl-Ulju li għadda hemm inizjattiva partikolari li jgħidu the Black Sea Grain Initiative. Ġifieri l-qamħ jitlaq mill-Ukrajna u bażikament ikun hemm l-agreement huwa bejn it-Turkija, l-Ukrajna u r-Russja. Fl-Ukrajna, bażikament. Eżatt, li jkun hemm dawn iċ-checks u jitilqu. Bażikament iħalluhom ir-Russi jħallu l-Ukreni jesportaw il-qamħ.
issa fl-Ulju li għadda minħabba sanzjonijiet li ġew imposti fuq ir-Russja ħarġet minn dan il-ftehim. U issa turi bażikament naqra snina qudiem il-komunità internazzjonali biex huma ineħħu ċertu sanzjonijiet kontrija biex ovvjament jista' jiġi esportat il-qamħ. Il-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda diġà għamel ċertu statements inkwetanti ħafna u ma nixtieqx li nibqgħu apatetiċi għal dawn l-affarijiet. Trid l-intervent tal-komunità internazzjonali biex din is-sitwazzjoni terġa' lura kif kienet. Veronika Sitni, grazzi ħafna tal-li kont magħna għall-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fuq TVM News Plus fit-3 ta' war nofsinhar imtenni fis-6 u nofs ta' filgħaxija. Nsemmilkom.